Huwa żmien ikraħ l-Mediterran, jgħid il-kelliem li l-Laburista George Vella b'referenza diretta għal dak li qed iseħħ fil-Libja kif ukoll għal dak li seħħ fl-Eġittu u t-Tuneżija. Semma kif il-miżuri li ħadet l-Ewropa fl-aħħar snin ma kinux biżejjed biex jevitaw kriżijiet politiċi. Ħafna minn dawn il-miżuri ma kinux biżejjed biex jevitaw dak li tiġri bħalissa. Il-mistoqsija waħda, xmar ħażin. George Vella sejjaħ bħala prematura d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru dwar il-mexxej Libjan Gaddafi, fejn qal li tluq tiegħu kien imminenti. Sostna li fil-waqt li pajjiż għandu jimxi mad-deċiżjonijiet tal-ġnus maquda, Malta għandha jkollha dritt li tkun tafsa fejn se tasal. Minn issa l qudiem l-Unjoni Ewropea trid tagħti importanza massima l-ħarsien ta' drittijiet tal-bniedem lil dawn il-popli. L-isfida li għandna bħalissa hija li naranalizzaw dak li qed jiġri, nistudjaw x'seta' ġi evitat, kull każ on a case by case basis naraw fejn nistgħu ngħinu ħalli waslu l-iżvilupp tas-sitwazzjoni politika fejn tkun tixtieq li twassala l-Ewropa. Il-kellim Lin il-Laburista temjiet li l-politika barranija f'pajjiżna tgawdi qbil unanimu u għal daqstant Malta għandha tkompli tissimpatizza ma' min qed ibati kif dejjem għamlet fil-passat.